Il-mużika, il-mużika. Insomma, finali hija ta' 1,200,000. Din kienet is-somma li nġabret waqt il-maratona ġbir ta' fondi ta' 12 sija li kienet organizzata l-ħadd minn ALS Malta. Din il-maratona saret blan li jinġabru fondi biex tkun tista' timbena dar Bjorn Respite f'Ħażebbuġ, dar li se tkun qed toffri saqaf għal dawk li għandhom kundizzjonijiet newroloġiċi. Grazzi tal-li kont parti minn dan is-suċċess u qed tgħinna nnejnu aktar nies, kienu kliem Bjorn Formosa u l-organizzaturi ta' din il-maratona eżatt mat-tmiem tagħha. Bis-saħħa ta' din il-binja ġdida li se titlista bil-fondi li nġabru minn din il-maratona, din l-għada se tkun f'pożizzjoni li tgħin aktar nies li bħal Bjorn għandhom l-ALS jew kundizzjonijiet oħra newroloġiċi. Fil-maratona ntwerew diversi filmati u testimonjanzi ta' persuni li għandhom il-kundizzjoni tal-ALS, fejn ġie spjegat is-sitwazzjonijiet kollha li dawn jaffaċċjaw ta' kuljum. Id-djar li waqqaf Bjorn joffru servizzi bla ħlas għal dawk kollha li jkollhom bżonn il-kura. Bjorn Formosa dejjem appella lil pubbliku sabiex jagħti l-kontribut ħalli jkun jista' jagħti appoġġ l-aktar persuni li jbatu bl-ALS. Il-proġett ta' djar Bjorn Respite huwa wieħed essenzjali u se jitħaddem bid-dedikazzjoni tal-carers u l-ħaddiema li jagħmlu minn kollox sabiex jelbu l-ostakli li jġib miegħu il-mart newroloġiku.